So first of all, ħanati plug lilek il-Late Night Show. Because this is it's worth mentioning. Jiena naħseb li waħda minn raġuni tal-ix nagħmilni għadi saħalli għalli kulħadd qed jgħarna ħamalli ignoranti etc. Li hemm bżonn naqa' comedy sura Malta. Naqa' comedy differenti. Mhux dejjem l-istess għallet shows u l-istess ċajt Malti u hekk. U inti tipprova. Qed jirnexxielek. Tittuża kelma naqra ħjar. Ġantuk ċens. Tittamlu tejk oħra. Tejk oħra. Qabel time step out. Paċenzja. U inti qed tesperimenta bil-comedy. Tajba dik jew le. X'taħseb? Fejn dik iż-żof ta' Fontana. Bli oroġbu għastja. Liba. Doppju? Doppju kolle singlu. You are trying to do something different, which is cool. Ej, viva I love it. I love the setup u dal-affarijiet kemm qed taqla tiegħu dak. Dejjem flus biz. ħanajdlek, jiena bdejt il-Late Night Show xi ovvjament xi sena nofsilu meta kont taħt il-Misfit u hekk. Oriġinali li semed, jiena ġobni ħafna. Le, imma il-puntu huwa il-Late Night Show ta' Malta. Alright, fibdek. It's true. U minn mindu ftaħt, ġifiri għandi sponsors diħlin u hekk, imma minn mindu ftaħt, dejjem Tajjeb, Rutina? li tirranġa xot Max waqt li fucking qed jitkellem il-guest. Mish xorta. Fucking top. Jekk kellu rasu barra. Le, dik naqtawa. Time step. Postja dal-podcast tal-Liba Markers. Ejja, time step. Kull podcast il-markers hekk ikunu ostja. Ejja. jien minn mindu bdejt batti rutina ta' 3 darbit kull jum, dejjem ngħid l-istess 3 affarijiet. How's the script? When can we schedule? U naħlef li ħanħalsek il-ġimgħa d-dieħla. That's normal. Ġifieri naħlef li ħanħallsek il-ġimgħa. Għax l-ammont ta' fucking kontijiet li kont ġbart. U għatfadalli, għanni għat inħallas, għatfadalli x-5,000 xinħallas. Ta' xiex, men. Xiex? Ta' xiex. Ma milx. Qed inħossni tajt minn konverzazzjoni, da fuq li ma suġġett qed nitkellmu żomm. Fuq il-Late Night Show. Ora, ġifieri midjun fuq il-Late Night Show dak show fallut. Le, mhux show fallut. Għalla 5,000 euro dejn. Jien naħseb dak Ma daħ jagħmelhom hu. Jagħmelhom lura għal-dejn. Taħseb. Għarkem il-għaddej, issa ejja. Imma il-maġġoranza ġaqtajtu. Kalla jrid sal-aħħar tax-xahar, inkun tajtu l-komplament. Sal-aħħar tax-xahar. Xiex? Sal-aħħar tax-xahar ħataqta l-komplament. Suppost sal-aħħar tax-xahar. 5,000, ġifieri aħna nafu li tagħmel 5,000 fix-xahar minnu dak. Le, ma nagħmilx. Hekk tiġi jekk tagħmel 1+1 qatt ma kelli low level u low level tal-mezz. Imma jien milix qed pulit inti parla fuq stoskiem Madonna. Ħallini ndaħħal kelma sella stidni. Skużani. Ovvjament minix qed nħallas id-dejn bil-flus strictly minn tal-Late Night Show, ikolli l-gigs tiegħi u pala brand deals u hekk inħallas minn flusi stess. Mela mhux il-podcast, mhux il-Late Show fallut, overall. Overall fallut. Dawk it-tlet affarijiet li qed li tgħid kull filgħodu. Għalfejn fin-nofs ma ddaħħalx biex inkun funny. Ma tħajjarx tipprova tgħid all right, nagħmel affarijiet tajbin u hekk. Dan kellu żewġ videos ma naqqa viral ta' Għad idaħħal l-affarijiet f'sormu ġabaj nofs miljon follower. Manje. Daw differenti. Le, daw differenti. Dak meta inti bdejt tagħmel effort. Jiena mort viral kemm il-darba ħanajdu kifini. Waqta. Ħanajdu kifini. Qed titkellmu ma' wieħed li 20 sena fil-broadcast. Ħanajdu kifini. U kemm il-vibe. U kemm il-lovin, u kemm il-misfits ħadd qatt ma nvitani fuq l-ebda show. Ħadd qatt ma nvitani fuq l-ebda show. Short form entertainment, xa tagħmel ħadd tiġi toqgħod iddaħħal l-affarijiet f'sorma fuq id-desk tiegħi. Tmur vice Google kiku. Vera, anzi, vera. Min jafxina taħara jkun għawostja. Aħna tafli biex noħorġu sija podcast men. Nirrekordjaw 7 sijat u naqtaw is-6 l-oħra men bil-killiem li tgħid int biex inġibu sura dan. Kemm iparlaw? Mhux ix iparla men, parti li jparla fil-vojt. ċensura men, aħna live inkunu ta' X-live? Fuq il-programmi men ta' radio, I mean kif nistanġibek live men li Tejt mux soqodni dej bid fuq il-live radio. Time step. Għamil l-oħra.
Oh, le, I mean, senu għadna, jena kelli il-GMR u l-FIFA kienu daħluni bħala caster, kon darba fil-ġimma, sad live satej fuq TVM Sport Plus. U għadhom sal-lum jibilaw il-pirm li jaraw xizbal gravi għamlu minn dakinat. Le, għadna meċe ħazin da. I can be very classy when I Anyway, what Guys, inna rolling nofsi għat istaw staqsuni xaħġa.